minn Bernard Gregg direttament, mit-tmexxija tal-partit, qed nagħtu sinjal li rridu l-għaqda u għandna bżonn it-talenti kollha fi ħdan il-Partit Nazzjonalista on board, on deck. Il-Partit Nazzjonalista u li ħareġ rebbieħ. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamidimek meta kien intervistat fuq il-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali bid-diskussjoni tiffoka fuq il-ħatra ta' kap tal-Oppożizzjoni ġdid. Bernard Gregg konxju li aħna rridu nitkellmu fuq il-ħtiġiet kollha tan-nies. Il-ħtiġiet jinkludu iva l-kwalità tal-ħajja. Il-ħtiġiet jinkludu li inti tara jekk il-pensjonanti llum f'pajjiżna u x'verament qegħdin ilaħqu mal-bżonnijiet kollha tagħhom. Il-ħtiġiet jinkludu l-effett fuq id-dinja tax-xogħol anki bħala riżultat tal-pandemija, ġifieri mhux qed kwistjoni issa tkun xtija jew le tal-gvern, imma anki kif gvern kapaċi jiġġenera il-flus, l-ekonomija u jagħmel il-ħajja aħjar. Iżda dan m'għandux isir għaskapitu li l-Partit Nazzjonalista jonqos milli jitkellem fuq il-korruzzjoni li ħakmet lil dan il-gvern u l-effett tagħha fuq il-ħajja tal-poplu. Il-mument li qed jibdew jaraw u issa bdew jaraw li dik il-korruzzjoni qed tfisser ukoll inqas flus għalihom fil-bwiet tagħhom, mela l-korruzzjoni importanti. Dan qed jinkiseb bil-motivazzjoni li dak li qed isir b'ġenwinità għal ġid tal-Partit Nazzjonalista u l-pajjiż. Bernard Gregg u l-għajta tiegħu hi bl-aktar mod assolut favur li jkun hemm l-għaqda, favur li niġġeddu, favur li allura bis-saħħa ta' dan kollu iva anku il-partit jista' jkun partit li joffri l-opportunità bħala gvern alternattiv. Partit li għandu jkun rebbieħ. Fakkar kif il-Partit Laburista għadda wkoll minn esperjenzi ta' riżenji wara tiġrija tmexxija tant li l-membru parlamentari Joe De Bono Grech kien irriżenja mal-ħatra ta' Joseph Muscat bħala mexxej Laburista. F'dan il-programm ipparteċipaw ukoll il-Ministru Ian Borge fejn qal li jrid jirrispetta l-ambjent. Iva, jekk hemm bżonn ikun hemm iktar attenzjoni għall-ekonomija imma b'rispett lejn l-ambjent. U meta Zamidimek għamel referenza għat-talba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista biex tinfetaħ inkjesta pubblika fuq il-power station tal-Electrogas, Ian Borge qal li Bernard Gregg qed jagħmel dan għax-shows. Jien ma nistax naċċetta kif Robert Abel allura għedinna l-Electrogas mifni bi skandalu wieħed fuq l-ieħor u ma jridx jagħmel inkjesta pubblika kif talbu jagħmel Bernard Gregg fl-ewwel ġranet tiegħu tajjeb bħala kap tal-Oppożizzjoni. Huwa spiċċa jinnega l-mod kif il-Partit Laburista ħammar wiċċ pajjiżna mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Lanqas hawn din id-dalma illi tpenġi il-medja tradizzjonali u wħud gruppi żgħar fuq il-mezzi soċjali. Ħanerġa' ngħidlek jien gburi b'dak kollu illi għamel l-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Dan meta l-Gvern Laburista kien mifni bi skandli kbar u anke mċappas massassinju makabru. Bil-konsegwenza li Joseph Muscat mhux biss irriżenja minn Prim Ministru f'Diċembru li għadda, iżda tnejn irriżenja minn deputat parlamentari ftit ġimgħat bogħod mit-test tal-Manival.